ħabbret bidla li għandha tiffaċilita ħajja dawk li jieħdu mediċini mingħand l-ispiżjar tal-għażla tiegħek. Bħalissa huma 150,000 pazjent li għandhom xi tip ta' mart kroniku u jieħdu l-mediċina taħt l-iskema tal-ispiżjar tal-għażla tiegħek bil-kartuna s-safra. Dawn il-pazjenti jingħataw il-mediċina kull 8 ġimgħat wara li kull xarejn imorru għand it-tabib u jiktbilhom ir-riċetta. Iżda l-ħamis id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern ħabbar dettalji ġodda u bidla f'dan il-proċess. Jekk il-kundizzjoni tal-pazjent tkun stabbli, il-pazjent se jmur għand it-tabib biex jiktiblu r-riċetta għall-mediċina tiegħu darba kull 6 xhur. Il-pazjent se jkun qed jingħata total ta' 3 riċetti, kull waħda minnhom hija valida għal xarej. Biex kull xarej il-pazjent jibqa' jmur jiġbor il-mediċina tiegħu. Ħdena biex naraw li taħdem sew fil-fatt bdejniha fil-ċentri tas-saħħa tagħna fejn kellna ma' 70,000 riċetta li nkitbet dawn l-aħħar ftit xhur u issa din nestenduha għat-tobba kollha ta' Malta Għawdex. Il-Ministru Fern spjega kif din il-bidla saret wara l-Gvern sema' s-suġġerimenti tan-nies. Innota kif ħafna mill-pazjenti li jieħdu l-mediċina huma anzjani. Bekk is-servizz se jkun aktar faċli u se jifranka l-iskariġġ lil dawn il-pazjenti milli kull xarej joqogħdu jmorru għand it-tabib. Però mbagħad ukoll ikollna talbiet minn il-pazjenti li ħafna minnhom nikkonsidraw u fejn hu possibbli nilqgħu. Dan kienet waħda minnhom fejn kellna numru ta' pazjenti li talbuna biex nagħmlu eżed faċli li jiġbru il-prescriptions tagħhom, ir-riċetti tal-mediċini tagħhom minflok darba kull 8 ġimgħat kif kienet sa issa jistgħu jiġbru 3 riċetti f'salt u allura jkollhom biżżejjed ta' 6 xhur. Din hija wkoll waħda minn bosta miżuri tal-Gvern maħsuba biex inaqsu l-burokrazija.